Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Ara kemm għandi warajja mżejjen sabiħ! Din hija ġimgħa speċjali ħafna. Dawn ngħidulhom bnadar jew bandalori. Dawn huma l-bnadar ta' ċelebrazzjoni. Nużawhom biex inżejnu l-kmamar meta jkun hemm xi ħadd se jiċċelebra eluq sninu jew inkella xi festa. Eżempju, ġieli mortu festin ta' xi wieħed mill-ħbieb tagħkom jew forsi kellkom festin intom stess. Dawn il-bandalori jkunu liema kuluri tridu intom. Jistgħu jkunu ħamar, jew ħodor, jew vjola, insomma, il-kuluri li tridu. Eżempju, tiegħi huma vjola għax dak il-kulur favorit tiegħi. Illum hija ġurnata speċjali ħafna għall-ħbieb tagħna qegħdin jiċċelebraw il-festin tal-ħbiberija. Huma ilhom ħbieb għal żmien twil u ddeċidew li jagħmlu parti żgħir biex jiċċelebraw l-imħabba li għandhom għal xulxin. Imma festin ma jkunx festin mingħajr ftit dekorazzjonijiet? Irridu nagħmlu bandiera kbira li turi kemm aħna maqudin, tgħidilhom Zizi. Imma x'kulur sar nagħmluha? Tistaqsi baba. Kika tissuġġerixxi li kull wieħed minnhom jagħżel il-kulur favorit tiegħu. X'idea mill-aqwa. Baba tagħżel il-kulur isfar, Kika tagħżel il-kulur blu u Zizi tagħżel il-kulur aħmar. Huma jaqtgħu triangli minn dawn it-tliet kuluri. Imbagħad Kika tġib spaga twila. Huma jwaħħlu trianglu aħmar, wieħed isfar u wieħed blu u jibqgħu sejrin hekk. Aħmar, isfar, blu. Aħmar, isfar, blu. Meta jlestuha, jidendluha minn siġra għall-oħra. Ir-razzett issa jidher lest għall-festa. Tridu nagħmlu l-bandalora personali tagħna flimkien tfal. Għal din l-attività kreattiva hemm bżonn kartonċin bil-kulur favorit tagħkom, markers ta' kull kulur, glitters u stickers li tridu intom, puncher tal-karti, spak, imqas, riga u lapis. L-ewwel nibdew bil-impenġu triangoli tal-istess daqs bil-lapis u r-riga. Penġu ammont kemm tridu intom.
għajnuna ta' xi ħadd adult, naqtow dawn it-triangoli. B'hekk, issa għandna l-bażi lesta. Issa jmiss li nużaw il-kreattività tagħna biex impenġu u niddekoraw il-bandalora tagħna. Tistgħu tużaw il-markers, kuluri, glitters u anke stickers biex timlew it-triangoli tagħna kif tridu. La darba tkunu lesti, nużaw il-puncher biex nagħmlu toqba fin-nofs ta' kull triangolu. B'hekk inkunu nistgħu ngħaddu l-ispaga minnha u naqduhom kollha flimkien. Fl-aħħar, nagħmlu għoqda kull naħa tal-ispaga biex ma jiċċaqalqux. Hekk għamilna bandalora ħelwa għall-festin tad-dar. Aħna niċċelebraw ħafna festi matul is-sena u kull festa għandha x-xahar tagħha. Ejja nilagħbu logħba flimkien. Jien se nurikom stampa ta' festa u intom tieżu tgħinuni naqta f'liema xahar tiġi fil-kalendarju tagħna. Lesti? Hawnhekk għandi il-Miliet. Il-Miliet hija waħda mill-ikbar festi. Din tiġi meta jkun il-Bart u nkunu lejn l-aħħar tas-sena. Tiġi f'April jew forsi f'Diċembru. Ekku, f'Diċembru. Il-Miliet jiġi f'Diċembru. It-tieni waħda, hawnhekk għandi il-Karnival. U l-Karnival? Meta nilbsu l-kostumi u mmorru naraw il-kalrijiet? Ekku, dan is-soltu jiġi fix-xahar ta' Frar. Prosit tfal, il-festi huma sbieħ għax jaqduna flimkien mal-familja u l-ħbieb tagħna. U l-aqwa parti ta' kull ċelebrazzjoni kemm jekk il-Miliet, kemm jekk l-Karnival u kemm jekk l-festin ta' sħabna mhijiex biss dekorazzjoni. L-aqwa ħaġa hi li nkunu mal-familja u mal-ħbieb tagħna. Jiena narakom iktar tard. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu